Ħtieġa li tiġi fit-tmiema din il-kriżi. Hekk saħaq l-editorjal ta' tlieta ta' Times of Malta illi sostna li pajjiżna jinsab viċin li jidħol f'kajos totali kif anki d-deputati Laburista jinsabu maqsuma. L-editorjal ta' Times jgħid li l-Prim Ministru Joseph Muscat ma tantx jista' jirreżisti aktar għaliex il-partit tiegħu qed jibqa' jitkisser. Bħalissa jidhru xquq fil-gvern u din qed tidher anki mill-atteġġjament tal-ministri prominenti tiegħu li jitfgħu l-akkużi minn wieħed fuq l-ieħor. L-editorjal tenna li s-sitwazzjoni preżenti ħadd ma jista' jaħrab minnha u Malta preżentament qed taffaġġja kriżi kostituzzjonali. It-Times komplet billi qalet li l-ministri jinsabu fi ġlieda biex isalvaw ġildhom u mhux jikkonċentraw fuq l-istat. L-editorjal għalaq billi qal li Joseph Muscat se takkalma s-sitwazzjoni billi keċċa minnu fih li żewġ kollegi tiegħu Konrad Mizzi u Keith Schembri, xi ħaġa li hu baqa' m'għamilx. Intant l-editorjal The Malta Independent saħaq li Konrad Mizzi irid jieqaf jilaba tal-vittma dan fl-isfond tal-kummenti li għadda dwaru l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo. L-editorjal qal li Konrad Mizzi huwa responsabbli għal ħsara lejn ir-reputazzjoni ta' Malta u li fl-istorja se jibqa' mniżżel bħala il-Ministru li falla.